مليون تلف جمعة أخرى سبع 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 إزات إذا سبع بليون تان مليون شج في داو ديز اكولابس ويهت ورا ليهور أرى أنتي ما تبنيش زيت فلاتس تفالور اللي هما كروح انتي تريد تمور مبات متى انتي تارك متى تارا داو البرارين اللي عادهم يجو وما نستا كواليتا اجب انتي تريد تمور بالمات تايت ازمبيو تا سان تروبي او يك تتكلم فوق موناكو سان مارينو او جيرزي او جبرول تا داو هما بوستيت تا كواليتا اللي هما زار طيب ما دخلوش فيو اندورا ما دخلوش فيو طيب اما aħna għazinna li nitlu. Imma allura jekk aħna għazinna biex nitlu, rridu nitlu għal-kwalità. Issa, dan kollu il-jots u ġonna li jett proponi, huwa parti minn dak il-pjan ta' kwalità. Aħna nistax nbidlu l-faċċati kif ġejna tal-flats illum, ma nistax nagħmluha, forsi jew xi perit jista' joħroġ b'xi idea għax m'inhiex perit. Imma tajjeb, imma jiena kif nara hi illi barra rridu mmorru għall-kwalità, tajjeb, irridu naraw jekk jaqbilniex ikonna iżjed nies f'taslima. U nies taslima u kull min jivvota, meta jivvota għal partit, tajjeb, propja qed jivvota għal kandidat. Tajjeb, il-wieb jaqadhom. Iġifieri vera l-innies jivvotaw għall-Prim Ministru u għall-partit, imma inti trid ikollok membru parlamentari illi huwa qed jirrifletti l-interess ta' dak il-lokal jew tiegħek jew imbagħad ġenerali tal-pajjiż. Jekk inti tivvota għax tniedek għal coffee mornings, tajjeb, kull xahar. Tajjeb, għall-inqas jekk trid tagħmel hekk għax inti tal-partit, għażel bniedem li huwa qed jgħid l-affarijiet li huma verament fl-interess u mhux kemm stiednek għal coffee mornings. Jiġifieri il-problema ġenerali biex naqgħada, tajjeb, hija li aħna m'għandniex tajjeb, ħafna viżjoni għall-Ewropa, viżjoni 2015, eċċellenza da kollu. Imma mbagħad meta jkollok pjan u inti tbidlu totalment minn dak li kien oriġinali, tajjeb, allura jkun hemm ovvjament interessi oħra, u nafu kulħadd aħna m'aħniex boroħ, kulħadd jaf x'inhuma l-interessi li jeżistu, imma jrid ikun hemm leadership. Imma bniedem leader b'viżjoni, interess tan-nies tas-sliema, interess tan-nies tal-Maltin, u mbagħad nimxu minn hemm. Mhux l-interess tal-barranin li aħna f'tas-sliema spiċċajna iżjed barranin minn nies tal-Maltin. Tajjeb, u jiena biex nara ngħid ħaġa waħda. Hemm bżonn illi ma ninħallux tajjeb politiċi li joħorġu. Tajjeb, ikunu nies illi ikunu biss ambizzjużi jew biss li ikunu ta' ċertu interess kommerċjali. Ikunu nies ta' integrità, nies illi jridu verament imexxu l-qudiem l-affarijiet u insomma jrid ikollok dawk il-leadership skills. U nirringrazzjak tal-li ħallejtuni nitkellem u prosetta kollox. Thank you. Għabit li closing għalix propja ġiviri dako li għadek kif tajt inti nħadnu għahna palazzjoni nazjonali. Għana dinajdu li għafna bil-politiċi idin emmek ġiviri mux għax għamlu suċċess fil-karriera taħħom, immorru bil-politika biex għamlu karriera minnem. Aħna, karriera taħna, mux per niskellem jina għu għal-ġobzi ġiviri, karriera minnija, san l-dġej biex nitħlu għal-politika propju biex natu s-sem taħna l-esperienza li akkwistajna u l-kapiċa li għanna u l-bambinu ġbu jtina d-don ġiviri ta' leadership u vizjoni biex naplikawa biex l-pajizna li minna għawdi kem din il-ġenerazzjoni u ġenerazzjoni ta' warajna. Jena għabber perfettament ma li attenti, aħna nies ta' iktar fatti mill paroli. Rajdi ġviri, rajta, għomlek ġviri, għamux dajdi kom, bum, dan huwa, dan Vangelu, għajna diskutu. Jek kem bieġ, n-improvjaw, mela n-improvjaw, dan huwa, bux proġett tana, ta' dan il-partit bies, tana, proġett li sejt għawda mill-ġenerazzjoni ta' warajna, mela li għen namlu xaġa tajba, id-dan pajis wieħed,
jina dejjem nisħa, ma nistax nifhem il-għara dan pajjiż żgħir maqsum fi tnejn. Jew inti aħmar jew inti blu. Mela aħna fil-fatt aħna qed ngħidu il-leader din ħabaqnija għadnija kemm il-darba li wasal fi żmien il-pajjiż jista' jkollna t-tielt partit u jekk bżonn ikollna for number of years, 5 snin, 10 snin, national government. Fejn ikollok nies tajbin minn ħata l-Labour, nies tajbin minn ħata nazzjonalisti, nies minn ħata għana, il-flimkien nixbu ħabel wieħed. Mbajjir jiena, meta kont se tkun naxxar, r-riżultat kulħadd għadu jitkellem bl-improvements li għamilna fil-naxxar meta kont nimexxa 6 snin hemmhekk, imma part-time kont nieħdu jiena, imma hemm il-kapaċità u konna nixbu ħabel wieħed. Ma kienx għadu dak il-laborista dak nazzjonalist, li ħabbi kont indipendenti, uħu ġbinna ħabel wieħed. U d-mur, saqsi kull resident tal-naxxar, kull wieħed. Għal kim xaħat u jgħet jgerger, fuq l-mod kif konna mmexxu. Immi l-għala, għax ma kienx maqsumi, konna tim wieħed. U għak għanni jġu, pajizna ma jistax jifla ħektar, nisbicċa u najru xurġina u nek, s-sned li għet u jgħet li għamil kollox tajf, li għamil jgħu kollox ħazin, u l-mod imbidel il-gvern, saret elezzjoni imbidel il-gvern, tara l-għada timbidel il-folja, l-għada ma propja, il-bur verżjoni. Ix pajizu. Hemm bżonn iġveri iktar serjetà u iktar ġustizzja għal-pajiz. Nirringrazzjalkom jekk kontinwu.